Is-sibt filgħaxija l-Pulizija arrestat raġel ta' 44 sena u mara ta' 42 sena b'rabta ma' suspettat serq ta' ammont ta' flus u żgassar ta' magni li kien hemm fil-car wash tal-pompa tal-petrol f'Ħattart. Kien għal-ħabta ta' 11 ta' filgħaxija li ntalbet l-assistenza tal-Pulizija fil-car wash li tinsab fi triq l-imdina Ħattart fejn kien innotat raġel suspettuż ħireġ mill-post wara li allegatament seraq. Ir-raġel kellu jistennih il-mara f'vettura. Is-suspettati twafqu mill-Pulizija fejn sart sħarriġ u tfittxija fil-karozza. Is-suspettati qed jinżammu fil-kustodja tal-Pulizija għal iktar investigazzjoni. F'każijiet separati li seħħew fl-ewwel lejl tas-sena wkoll, membri mit-taqsima kontra droga arrestaw b'kollox 20 persuna b'rabta ma' possess u traffikar ta' droga. 19 mill-arrestati għandhom età li tvarja bejn it-19 u 38 sena u ġew arrestati f'diversi lokalitajiet fosthom il-Belt Valletta, Rabat Malta, San Ġiljan u San Ġwan. Dawn kellhom fil-possess tagħhom sustanzi suspettati kokaina, raża tal-kannabis, ħaxixa tal-kannabis u ecstasy. Ġuvni ieħor ta' 19 sena kien arrestat wara l-instab fil-possess ta' 90 pillola suspettata ecstasy u diversi qratas b'sustanza bajda, allegatament kokaina, lesta biex tkun mibjuwa. Fil-waqt l-investigazzjonijiet brabta ma' sejba ta' droga għadhom għaddejjin, l-arrestati mistennija jitressqu fl-24 siegħa illi ġejjin.